B'investiment ta' €1,000,000 se jkunu qed jiżdiedu mal-130 post ta' fejn tiċċarġa l-karozza elettrika tiegħek madwar il-pajjiż. Dan l-investiment li huwa konfinanzjat minn fondi Ewropej se jara dawn il-postijiet ikunu lesti għas-servizz sa nofs is-sena d-dieħla. Dawn il-postijiet se jkunu aċċessibbli wkoll għal persuni b'diżabilità. Waqt konferenza tal-aħbarijiet il-Ministru għall-Enerġija Michael Farrugia semma kif Malta qed tibbaża l-ħidma tagħha fuq mudell ekonomiku sostenibbli li jforma parti mill-Green Deal tal-Unjoni Ewropea fejn wieħed mill-pilastri ewlenin se jkun dak li pajjiżna jkun newtrali mill-karbonju sas-sena 2050. Qal li l-mira ewlenija hija li jonqsu l-emissjonijiet mill-vetturi u għalhekk hemm bżonn il-ħtieġa ta' aktar karozzi elettriċi fit-toroq. Eventwalment l-iskop huwa iż-żieda ta' karozzi elettriċi ġewwa pajjiżna bl-inċentivi li diġà qiegħed jagħti l-Gvern u qabli l-qudiem ikun qiegħed jara wkoll x'tip ta' inċentivi oħra ikun qiegħed jagħti f'dan is-settur ħalli Malta tilħaq it-targets tagħha ta' karozzi elettriċi illi jiddaħħlu ġewwa pajjiżna brata illi eventwalment nilħu it-targets illi settjajna lil nfusna. Qal li se jkun hemm miżuri oħra bħal dik fis-seħħ fejn residenza tgawdi minn rata speċjali fil-kontijiet tad-dawl hiju tiċċarġa l-batterija tal-vettura f'dara matul il-lejl. Il-Ministru Farrugia temm jgħid li inizjattivi bħal dawn se jfissru wkoll pass ieħor biex Malta itsejjeb il-kwalità tal-arja.